Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Id-dejn tal-pajjiż mistenni jkun inqas minn dak li tħabbar fil-budget. Dan intqal mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-Parlament fejn fakkar kif fid-diskors tal-budget f'Ottubru li għadda kien qal li d-dejn kien se jkun ta' 60% iżda jirriżulta li se jkun inqas minn hekk. Id-dejn tal-pajjiż mhux se jkun qrib is-60%, Sur President, imma aktarx ser inkunu fil-livell ta' 55%. Jiġifieri 5 punti perċentwali taħt is-60%. Fil-Parlament il-Ministru Clyde Caruana spjega li fl-2011 il-pis tad-dejn li kienet iġġor il-pajjiż għal kull 100 euro kien ta' 70%. Spjega li sa qabel il-pandemija dak il-pis niżel għal 40% u sostna li minkejja l-pandemija u l-isfidi internazzjonali bla preċedent, id-dejn huwa inqas minn kemm kien fi żmien gvern nazzjonalista. Dak il-pis minn 40% żdied għal 55%, ġifieri xorta waħda għadu 15 il-punt perċentwal inqas mill-mod kif kien fl-2011 meta la kellna pandemija u lanqas kellna gwerra. Dwar id-deficit fil-budget li għadda kien tħabbar li dan kien se jkun ta' 5.8% u f'dan id-diskors il-Ministru Caruana għalli kollox jindika li dan se jkun ta' 5.7% jew ta' 5.6%. Il-Ministru Clyde Caruana qal ukoll li l-Kummissjoni Ewropea qalet li l-Istati membri li d-deficit irid ikun ta' inqas minn 6%. Qal li l-Kummissjoni Ewropea talbet lil pajjiżi biex jippreżentaw pjan ta' kif se jkunu qed itejbu l-ekonomiji tagħhom.